jasbu bis-swit il-qronfon kif tbatti ix-xemx sajfija. Insellmulkom u nilqawkom għal episodju ieħor mis-sensiela ta' etimoloġija, il-programm fejn nozzu f'nisel il-kliem biex nifhmu aħjar l-istorja tiegħu. Fil-programm tal-lum se nerġgħu insemmu żewġ kelmiet li jistgħu jintrabtu mal-idea tal-ikel. Fl-ewwel parti tal-programm, Ilona Xiberras se titkellem dwar l-etimoloġija tal-kelma Zeppoli, waqt li fit-tieni parti tal-programm, George Farrugia se jkellimna dwar l-etimoloġija tal-kelma Bellija. F'Malta, kif ukoll f'pajjiżi oħra madwar id-dinja, daħlet sew it-tradizzjoni ta' ikel jew drawwiet li jintrabtu ma' perjodu jew festa partikolari. Fl-imoddi, il-festa ta' San Giuseppe iċċelebrata fit-19 ta' Marzu kienet iġġib magħha ħafna iżjed xogħol għall-furnara u m'għandniex ngħidu xi ftit taqlih aktar mis-soltu wkoll. Il-ġimgħa ta' San Giuseppe dalwaqt magħna u bosta ħwienet tarhom ibiegħu speċi ta' qassatat tal-ħelu magħrufin bħala Zeppoli. Minn fejn ġiet din it-tradizzjoni taż-Zeppoli? U nsejħulhom hekk għax norbtuhom biss mal-isem tal-Qaddis San Giuseppe. Ibqgħu magħna u dalwaqt ikolkom ir-risposta. Jekk insemmu l-Karnival bħala festa oħra popolari magħna l-Maltin, ukoll nistgħu naraw tradizzjonijiet kulinarji marbuta ma' dan iż-żmien. Ma' dan iż-żmien nassoċjaw ħelu ta' bixra differenti miż-Zeppoli, ngħidu aħna il-Perlini u l-Prinjolata li wkoll għadna nsibuhom għall-bejgħ għand diversi ħwienet tal-ħelu. Fi żmien il-ġimgħa mqazza u lajt tara ħafna furnara jaħmu il-qaq tal-Apostli u bejjija oħra ibigħu il-Kwaresimal, il-Figolli u l-Bajt tal-Ajt. U xi ngħidu wkoll għall-karamelli tal-ħarrub li nkun ħerqan nixtrihom waqt il-purċissjonijiet tal-ġimgħa l-kbira. Qatt ma smajt lajta ħajja minn fomm il-bejja stess tal-karamelli tal-ħarrub, imma niftakar li n-nanniet u anzjani ħbib tiegħi jgħidu ili karamelli tal-ħarrub min jiekolhom ma jagħmilx dnub. Dawn it-tradizzjonijiet tajjeb li jinżammu ħajjin anke fl-iskejjel tagħna biex bekk u li jitna jibqgħu jarfu s-sinifikat tagħhom. Tlaqna nisimgħu lil Ilona Xiberras, tkellimna dwar iż-Zeppoli u x'xennaqna ftit għal meta dalwaqt nibdew nixtruhom. Bis-swit il-qronfon kif tbatti ix-xemx sajfija. Iż-Zeppoli jirreferu għal dawk il-ħelu tradizzjonali li normalment nippreparaw għal festa ta' San Giuseppe, tant li min isejħilhom iż-Zeppoli ta' San Giuseppe. Għal min jaf forsi dawn iż-Zeppoli jkunu forma tonda aktarx mimlijin bl-irkotta u moqlijin. U daħlu f'Malta fis-seklu 19 u għall-ewwel kienu jinbjaw mill-ħwienet tal-ħelu. Fatt interessanti u li min kien jipprepara u jħejdaw iż-Zeppoli kienu jsejħulu Zappol li llum ma tantx għadek tisma' ħaddi forsi hawn min imma naħseb fil-ġenerazzjoni tiegħi ma ngħiduhiex. U forsi tistaqsu ma' minn fejn ġiet il-kelma Zeppoli. Hija oriġinat mill-Italja fejn għandek il-kelma Zappo li tfisser mimli u mbagħad fin-nofsinhar tal-Italja għandek il-kelma Zeppola u Zeppoli l-plural tagħha li jirreferu għall-isfineġġ. Tajjeb ngħidu wkoll li minħabba li dawn jiġu preparati għal festi kif diġà semmejt għal festa ta' San Giuseppe hawn min jassoċja l-kelma Zeppoli ma' Zeppi. Bis-swit il-qronfon kif tbatti ix-xemx sajfija. Issa li twebbilna xi Zeppola tajba, nistgħu nintroduċu l-kelma li jmiss li hija Bellija. George Farrugia, fit-tieni rokna tal-programm, se jkellimna dwar id-diversi tifsiriet li għandha l-kelma Bellija. U laqgħet nitkellmu fuq l-ikel, xieraq ngħidu kelmtejn fuq verbi li jġorru t-tifsira ta' kiel fi kwantità kbira, appuntu għax Bellija għandha l-erq bil-għajn u żgur li moħħna se jmur fuq il-verb bela. Meta tibla l-ikel, sinjal li jkollok ġuħ kbir għax il-platt ta' quddiemek ma jdumx wisq ma jisparixxi fl-istonku. B'mod simili hemm ukoll il-verb ħataf li jintuża meta wieħed jaġġel u jibla kull ma jsib. Verbi oħra qawwijin huma fanga, tħanżer u foxna li nużawhom għal min jiekol ħafna tant li jkun donnu qabeż il-limitu ta' kemm suppost kiel. Interessanti wkoll li dawn il-verbi li semmejt nisimgħuhom ukoll użati bħala metafori kunċettwali għal min politikament ikun korrott jew bl-aġir tiegħu jiġbed dejjem lejn xawwatu. Irid jibla d-dinja dak il-kontrattur, għamel kull mem tiegħu, jew il-politiċi tħanżru u ffangaw minn fuq dar il-poplu. Meta l-baħar ikun imċaqlaq, mhux l-ewwel darba li xi ħadd jiblaħħa jekk intortament jispiċċa jdu it-toma milħa tal-baħar u laqgħet insemmu l-baħar imqalleb. Hemm ukoll l-espressjoni il-baħar jibla l-art li tintuża bħala enfasi biex nuru baħar ifferoċjat ħafna.
Min-naħa l-oħra, jekk tinqabad f'sitwazzjoni kbira ta' mistħija u tkun tixtieq tisparixxi, tisma' lil min jgħid li xtaq l-art tibilgħu. Metaforikament, tista' wkoll tbella ċajta lil xi ħadd. Bella jtilu ngħidu jekk ikun hemmhekk u saħansitra jaf ikun belaħħa sa griżmejħ jekk lanqas biss ikollu liċċenz suspett li kienet ċajta. Xi ħadd mazzun min-naħa l-oħra jibla kull ma tgħidlu. Xi ħadd beċċun jibla x-xogħol kollu hu jekk ma jieqafx għall-inġustizzji li jseħħu qudiemu waqt li xi ħadd li jaħtfek meta bilkemm tkun għoddok ftaħt ħalqek ikun belek. Ħaniqfu hawnna lissa u mmorru nisimgħu lil George Farrugia ikellimna dwar il-kelma bellija. Biswit il-ronfo kif tbatti x-xemx sajfija daqet moda Bellija. Il-kelma bellija ġejja mill-erb le għajn mill-arbi. Tajjeb mbagħad għandek il-verb ukoll bela. Bħala forma tal-kelma hija partiċipju attiv u nsejħula wkoll nom tal-aġent jew nom tal-ħaddiem bħala forma tagħha biex niftehmu. Tajjeb jiġifieri bħalma inti għandek il-kelma ħaddiema, il-kelma għalliema, il-kelma kittieba għandek il-kelma wkoll bellija. Issa, fl-arbi, it-tifsira ta' bellija fil-fatt għandha żewġ tifsiriet fl-arbi. Għandha l-ewwel tifsira li tfisser tromba tal-arja jew tal-baħar. U għandha tifsira oħra fl-arbi li tfisser dabien, jiġifieri ħofra fonda ħafna tanti fonda li inti l-qiegħ tagħha ma tarax. Interessanti ngħidu li Vassalli daqs 200 sena ilu, ftit aktar minn 200 sena ilu, fid-dizzjonarju tiegħu fil-leksikon iddaħħal din il-kelma bellija u jagħtiha żewġ tifsiriet. L-ewwel tifsira hija l-femminil ta' bellieħ u jtiha bħala n-nom tal-ħaddiem, jiġifieri il-bellija hija dik il-persuna li tibla l-ikel, li taħtaf l-ikel, li jżaqqiha ħafna. Tajjeb u l-plural tagħha kif għedna huwa bellijin. It-tieni sens ta' bellija li jagħti Vassalli huwa post li jibla. U il-plural din id-darba jtieħ bħala blielaħ jew blalaħ. De Soldanis fil-dizzjonarju tiegħu, fid-damma tiegħu ukoll li semmija jagħti l-istess tifsiriet imma jidħol f'ħafna dettall fuq it-toponomija, fuq ismijiet ta' postijiet f'Malta, Għawdex u anke Sqallija li għandhom il-kelma bellija fl-isem tagħhom. Isemmi pereżempju post wiet fir-Rabat Għawdex, isemmi żona fl-Arb Għawdex bħala tal-bellija wkoll, isemmi anke xmara Sqallija viċin ġela u jidħol f'ħafna dettall anke mbagħad minn fejn ġie l-isem ġela jgħid li tikkwota lil xi ħadd ieħor fil-fatt jgħid li dik il-ġe kienet b u allura toħroġ mill-istess ta' fl-arbi. Tajjeb u jidħol f'ħafna dettall minn dan De Soldanis. Issa fil-Malti illum bellija x'tifsiriet għandha ħafna tifsiriet. L-ewwel sens biex ngħidu hekk hija tromba tal-ilma, hija dak il-kurrent qawwi fil-baħar li jiġbed l-isfel, tajjeb dik jgħidulu bellija, bl-Ingliż jissejjaħ whirlpool. Tajjeb. Għandha terminu, dan it-terminu wkoll jintuża fis-sens ta' meta il-baħar ikun qawwi, mewġ qawwi u ngħidu baħar jibla l-art. Il-mewġ jitla fuq l-art u jġor dak li jsib qudiemu biex ngħidu hekk. Huwa differenti, ħafna jisuh li hu differenti minn dak il-fenomenu li nirreferu għalih bħala il-milogba. Il-milogba huwa dak il-fenomenu meta l-baħar jisu jfur, jitla bil-mod, jitla anke fuq il-bankini, tajjeb normalment inġibu anke fl-aħbarijiet meta jiġri hekk, u mbagħad jinżel bil-mod jerġa' jirtira imur lura dak il-milogba ngħidulu. Il-bellija meta jkollok speċi ta' tsunami żgħir u jitla l-baħar jibla l-art. Għandek ukoll it-tifsira ta' irdum oli, ħofra kbira li inti ma tafx fejn hu l-qiegħ tiegħu. Bellija tista' tfisser ukoll għajn ħażina. Meta bħal donnu jisħtek xi ħadd, ngħidu l-espressjoni ngħidu daħlitlu bellija. Meta ngħidlek daħlitlek bellija tant qed jiġu affarijiet ħżiena li bħal donhom jisu xi ħadd minn jemmem f'dan l-affarijiet jemmel jkun jisu seħħtu xi ħadd tant qed jiġu l-affarijiet ħżiena. Il-bellija wkoll hija ħofra fil-bir. Jew inkella skont il-leġendi, skont il-folklor, dak il-mostru li jgħix f'din il-ħofra tal-bir. Ħafna drabi jiġi deskritt dan il-mostru il-bellija li tgħix fil-bir
bħala dik is-sallura twila li għandha ħafna swaba, ħafna dwiefer u lesta li kif inti tħares minn il-ħerża l-isfel għall-bir, lesta biex dawn is-swaba tiġbdek l-isfel. Kienu fl-antik l-ommijiet kienu beżżow l-tfal tagħhom b'din il-bellija tal-bir. Niftakar l-ommi wkoll meta kont żgħar kienet beżżani b'din il-bellija tal-bir għax kellna bir. L-idea kienet biex it-tfal ma jmorrux jittawlu minn fuq din il-ħerża tal-bir biċ-ċans li jaqgħu għall-isfel. Issa, interessanti wkoll li bellija ssiba wkoll bħala tifsira ta' għar li jibla. Għar li jibla n-nies. Fil-fatt, skont l-leġendi, fuħda mill-leġendi li kiteb Patri Manuel Magri u jsemmija wkoll George Pisani fil-ktib tiegħu Għawdex joħlom fil-leġendi, f'dan il-ktib għandu leġenda li jisimha il-Bellija ta' Xbejbiet. U din il-leġenda tirrakkonta li kien hemm mara xwieħa, kien jisimha Selika, kellha 7 tfal, 7 tfajliet, u darba minnhom qabdet l-kbira fosthom biex tmur iġibilha l-ilma minn ġodan il-għar. Dinha tfajla marret imma baqgħet ma ġietx. U din l-om Selika titħasseb u badet lil ta' waraha. U l-istorja, l-leġenda tgħid li baqgħet tibagħthom wara xulxin għax ħadd minnhom ma ġie sakemm fl-aħħar meta ma ġie ħadd marret tfittixhom hi fl-għar. U meta daħlet fl-għar bittajtilhom u ma sabithomx l-tfal tagħha. Però fl-art tal-għar rat 7 ħniena, 7 ġiżirajjen li kien indunat li kienu ta' tfal tagħha. Ġifieri t-tfal sparixxew u sabet daw il-ġiżirajjen. U hi ħirġa mill-għar tiltaqa' ma' mara xwejħa li skont il-leġenda kienet kera. Għawdex kollu jien jibża minnha x'kienet iġġib is-saħta. U meta saqsita jekk raċi tfal tagħha din il-mara kera minflok weġbita daħket daħka li skont il-leġenda dwiet ma' Għawdex kollu. U dan l-għar baqa msemmi sal-lum jgħat fl-inħawi tal-kunvent tal-Kapuċċini f'dik it-triq li mir-Rabat tagħti għal-Mar Salfon baqa magħruf bħala tal-Bellija. Issa min jistudja il-folklor u tradizzjoni orali mhux kollha jaqblu flimkien għax hemm min jgħid li minflok Bellija din kienet il-ula. Dik il-mara xieħa u kera li rat Selika kienet mhux il-Bellija imma il-ula kien jgħidulha fil-fatt in-nanna ula li wkoll kienet tibla u tiekol l-tfal żgħar dejjem skont il-folklor. U x'inhu ma dan l-għar jissejjaħ għadu sallum jissejjaħ bħala tal-Bellija. Tasbu